Ħalli joħroġ barra t-tifel. Saddumi? Mhux wisq. Hemm sejr, issa tara kif hemmhekk sejra, għal xejn ngħidlek, min tista' titħaq bija infin? Skużi, sinjur, nista' nkellmek daqsxejn? Tafni lili? Inti m'intix is-sur Arturo? Ma jidhirlix iltqajna qabel. Saqsejt fejn toqgħod. Stennejtek ħirex mid-dar għax għandi bżonn ninkellmek. Int min int? Inti lili ma tafnix. Int mhux Naf ħafna l Sużanna. missier it-tifel ta' Sużanna? Le. Dak Stefanu jismu, jiena jisimni Ġanni. Imma imħalla xi ħaġa magħha? Qatt ma semmietek miegħi? Nassigurak li ma hemm l-ebda konnessjoni. Allura xi trid minn għandi int? Niftaħlek għajnejk. Inti ma tafx x'inhu jiġri fir-raħal u x'inhu jintqal. X'inhi jiġri? Kemmila Sużanna reġgħet sabet il-bina, reġgħet tfaċċa Stefanu. U skont ma qed jintqal fir-raħal. Dal-waqt jiġifieri mhux fil-buqgħod, inti u Sużanna tistgħu terġgħu tkunu flimkien. Hekk qegħdin jgħidu ir-raħal tiegħek? Stefanu jista' jħarbetlek kollox. Wara kollox, mibnu fin-nofs u ġvera. Allura? Ma tarax li huwa dmir tiegħek li tkellmu l dan Stefanu. Sużanna għadha martek. U x'inhu l-interess tiegħek f'dan il-każ? U għax aħna fir-raħal nissewwa. Nista' rruħ, Sur Arturo. Tkun ġrajja li triex u kellha tiġrid il-biċċa xogħol. Qatt ma kellna waħda bħala fir-raħal. X'għat li jismek? Ġanni, mismi m'għandu jissemma imkien u ma ħadd. Wara kollox dak li qed nagħmel huwa bis Sużanna tgħix tranquilla u bina ma jsibx ruħu Għaliex waqft? bħal żewġa inti fid-dmir li taqbes għaliha u għall-bina wkoll. Stefanu jaħdem ix-xatt. Jekk tinżel ix-xatt u saqsija Stefanu l-kadraj, kulħadd jgħinek. Grazzi. Saħħa sinjur. Għalfej ma ġibtux miegħek it-tifel. Xrittu t-tifel? Meċ li rajtu? Ma jna rrid inkellmu, rrid naraħ. U xritt tajdlu? Li jint missieru? Mhux missieru jien? Tiftakar xetli? Meta ħriġt ila bih? Iva, għedtu. Imma dak kien żmien ieħor. Illum huwa llum. U akkużajtni li mort infittex lil ħaddieħor. Aħna fuq illum qegħdin nitkellmu. Jiena ċert li hu ibni. Imma li rajtu quddiem il-ħalut ta' Patist trid naqbes għal fuq u nħadnu miegħi. U li kieku ma żamnix, hekk kont nagħmel ħanajdlek. Ara sa ngħidlek Stefanu. Jekk it-tifel jiġrilu xi ħaġa, jekk infittxu ma nsibux. Ma tarax. Malejna se nasal biex xi darba nifret lill-ibni minn ommu. Jiena rrid li aħna kollha kemm aħna ngħixu flimkien. Il-bot minn hawn, ħafna l-bot minn hawn. Jekk tiġi Sużanna, tara bajnik stess kemm differenti l-ħajja li għażilt jien. Hemmhekk il-ħajja differenti. U llum minn issa nħares lura. Kollox tbiddel għalija. Ejja miegħi. U tara int ukoll. U Istin ukoll. Jiġi magħna wkoll. Jgħix ħajja li minn hawn qatt ma jista' jkollu bħala. Lanqas int ma tista' timmaġina din il-ħajja li hemm hemm barra Sużanna. Anke jekk rajt ħafna kotba, trid missa bidejk. Hi dinja oħra, mimlija bin-nies u kollha ċaqliq. Din istorja wis iżjed vera u mimlija kluri minn dik li pinġewna meta konna għadna tfal. Jekk ma tarax bajnejk, ma tistax temmen. Differenti minn kif trabejna fit-toroq u fl-isqaqin tar-raħal u tal-wiet? Daqs kemmi differenti l-ħajja minn ta' tifel għal dik ta' raġel. Jiena sirt raġel, palma int sirt mara. It-tnejn li aħna kbirna. Imma t-toroq li qbadna qatt mu se jintaqgħu flimkien. Tibżax. Ejja miegħi Sużanna, u nurik. Trid tgħidli l-ħajja fir-raħal tajba biss meta konna tfal? U issa li kbirna mi tajba l-ħadd? Iva Sużanna, tibni sew. U issa li kbirna
Nfittxu post ieħor. X'imkien ieħor il-bot mir-raħal. U taf għaliex? Għax ir-raħal ma jikbirx magħna. Isir isu bħal libsa li nkunu ħriġna minnha. Għajdli Sużanna, se tiġi miegħi. Jiena nkun qed nistennik. U l-ommi, se ngħidilha. I tifhem kollox mingħajr ma ngħidilha xejn. Ma tilix li ġejja nkellmek illum. Imma jitaf. Ma dak hu x-xogħol tagħha. Inkella kif tista' tissejjaħhom. Ma nafx kif nista' naħrabilha, imqara l-ftit. Mint għandek l-età tiegħek. Ma dekx tifla żgħira tiġġarra fil-wied. Iftaħ ġwenħajk u tir. Għajdilha lil ommok. Ma nasalx biex nkellem għajek. Dak hu r-raħal li hemm ġo fik. Insieħ. Dura l-triq oħra. U lilu, x'se ngħidlu? Lil min? Lil dak li għalmek tara? Żewġi. Irritu marriċ, dak hu żewġi. Inti mhux lilu tħobb. Int lili tħobb lil missier ibnek. Imma jekk nagħmel hekk. X'jiġri jekk tagħmel hekk? Dun Grejbel, Jaqgħu u qiegħed iweblek biex iżżomm il-bot minni. minħabba fija sofra ħafna Dun Grejbel. Ma dak xogħlu li jsofri. Aħna xort oħra. U t-tifel tagħna wkoll. Insieħ lil Dun Grejbel. Aħjar imorru. Meta se nerġgħu niltaqgħu? Imma l-fejn? Jiena rrid nara lil-ibni. Rrid inkellmu. Xi darba. Ma meta? Mhux il-bot. Tinsix ma li kont se tkompli tgħidli l-rafa. Naf. Ja tifel imqareb. Jien indunajt li ma kontx rieqed. Konna wasalna f'meta tajra qalet li tifel li kienet tixtieq li tajjar lilu minflok ma u jtajjar lila kif kien jagħmel is-soltu. Mela t-tajra titkellem x'kull waħda. It-tajra ma titkellimx, imma din it-tajra kienet speċjali. U x'hekk qed li li kienet tajra speċjali. Iva, kienet tajra speċjali, wisti. Qed tara kif veru nanna, għax fi żmien it-tajri kien jitkellem, imma ma żmien ma baqax. U x'hekk qed li int. Iva, żmien twil ilu, ħafna żmien twil ilu, meta kullum kien mimli bis-siġar u l-fjuri, muntanji u xmajjar. Il-ġugarelli dak iż-żmien kienu jitkellmu ma' tfal. U kien hemm tajra li kienet tħobb titkellem ma' tfajjel tal-ħrafa. Inti joġbuk daw l-istejjerux. Dik il-biċċa nafa kollha x'qed tieli, niftakara kollha, tridni ngħidilek. Le. Jekk trid terġa' tgħidili, taf x'nagħmlu? Il-lejla minflok nirrakkontalek storja jien, tirrakkonta li waħda int. Isma' jaqbellix hekk. X'insejt ngħidlek wisti. Qabel żmien twil ilu ħafna, l-istejjer kienu jirrakkontawhom it-tfal lill-ommijietom, mhux l-ommijietom lit-tfal. Mhux tassew kif jista' jkun. Sewwa qiegħda tgħidlek wisti. Mhux tassew tridu titqu bija. Jiena naf, għax jien hemm kont. Mhux tassew int ma konċeb sebu nilab biż-żiebel. Nitaxxaq nisimgħu jitkellem. U jien x'nagħmel ma. Nixtieq li dak iż-żmien li għamel mifrut minni, inreġġaw lura u nerġa' nibda kollox mill-ġdid. Għalhekk dawn il-ħrejjef kollha ma. Għalhekk dawn ir-rakkonti dwar tfal żgħar, kważi trabi. Sużanna, iddeċidejt. Xiex ma? Imislilek li tmit il-pass li jmiss. Għadni ma nafx. U lest lilek bideħ miftuħin. Int fejn taf? Kint mirtijaj. Mort kelmu? Laqani ħafna. U ċert minn dak li jrid jagħmel. Minn ħaġa waħda mhux ċert. Minnek. Qed tinsa l-aktar ħaġa importanti ma. Naf ma. Naf. Għalik l-aktar ħaġa importanti hija l-liġi. Imma x'sa nagħmel jiena meta jikber wisti u jibda jistaqsini dwar missieru. X'sa ngħidlu? Ngħidlu li jiena ċħattu minn missieru biex nobdi l-liġi. Missieru Arturu.
Kidba ma. Dik, kidba. Ejja ma! Wisti, edha. U int ma kontx hemm int ma? Jien hemm kont. U inta fej kont Wisti. Ant il-bambin. Anka jien kont għand il-bambin. Intu kol kont debba. Bella kif barajtek. Għaxemmek, kien hemm ħafna nies Wisti. Nies minn kullum kien, minn kull żmien. U kulħadd kien qiegħed hemm, miġbur. Kulħadd ikun qiegħed jistenna. Għalfejn ma? Ma tafx għalfejn kulħadd ikun qed jistenna Wisti. Ħalli naħseb ftit ma. Kulħadd kien qiegħed jistenna biex isirlu l-ħin tiegħu u jkun jista' jiġi hawn. Jiġi hawn fejn? Ir-raħal ma. U minn fejn? Mill-ġenna ma. Hemm triq waħda mill-ġenna sar-raħal. Hekk kienu jgħidulna, kollox niftakar, hekk kienu jgħidulna li ġejna mill-ġenna. Min kien jgħidulek dan il-kliem Wisti? Is-soru, imma mhux is-soru dik, is-soru li b'sal-abjad. Imbagħad darba ntlifna fil-bost, qalb ħafna siġar twal 20 snin. Imbagħad kien hemm nies ta' qalbhom tajba u għalulna li stajna nibqgħu nistennew għandhom sakemm jasal il-jum li nkunu nistgħu nitilqu u niġu r-raħal. Ħirġajin! Noqgħod għawilha Wisti. Ma, ejja kompli l-rafa. Imxi Wisti, imxi. Ftit jafu dak li naf jien. U lest biex joħodha it-tifel kollox. Tifel tiegħek Stefnu. Vera għallek. Li ma għalli xejn. Imma naf żgur li jekk se jiġri. Kelma ta' raġel. Issa tara. Ġan, irridek tirranġali biex nintaqa' ma' Sużanna u nkellimha. Jiena naħseb li jaqbillek tiltaqa' miegħu ma' Sor Arturu. Ma din hija biċċa xogħol ta' Sużanna. Sakemm ma taċċettax u ma tgħidx iva hi ma jista' jsir xejn. Int fejn taf. Nista' ngħidlek hu li hu lest biex jiltaqa' miegħek. Hekk għallek hux. Lest ninsil fiċċek ix-xatt. Tajjeb. La jrid jiltaqa' miegħi hu, ma ngħidlu jien nkun qed nistennija. Anzi, taf kif nagħmlu? Mur fiċċu, sibu u għajlu biex nintaqgħu hawn f'dan il-ħanut. Hekk ma jqgħodx jinżel ix-xatt u jxomm mira tal-gaxin. Ngħidu hekk mela? Ġan, naqta l-kurzita. Intal fejn li jara xejn, mur u għajdu dak li għadlek. Għamil noħra patist. Di li tagħmellix. Jkun ir-risposta ngħidlek. Dan ġalli minn kollox jagħmel biex jaqdih lil dak li jkun. Vera, hekk jidher li ukoll. Biss wieħed irid jibgħod attent. Attent, m'hemmx. Xejn. Ixrob hemm. Skużani Don Grejbel, ma jekk ma niġix għandek għant minn niġi. Inti refugġu tagħna. Se jerġgħu jiltaqgħu. Naf żgur li se jerġgħu jiltaqgħu. Ekkalma Katarin, ekkalma. L-affarijiet toħodhom xek. I għallek li se jerġgħu jiltaqgħu. Għalt li t-tifel għandu dritt li jkun jaf minnu missieru. Għara xrod għandi, bil-kem niflaħ inkelmek. Forsi qiegħda nistħi minnek.
Mhux forsi, imma qiegħda nisti minnek. M'hemmx għalfejn din ir-roda żejda Katarina. U lanqas għandek għalfejn tistħi minni. Dan huwa dmira wara kollox. Ara trid nagħmellek kikra kafe. Għadni kif għamilt issa, trid nagħmellek. Toqgħodx tistħi minni. Le, grazzi, Don Grejbel. Kif kon dejjem bqajt inti. L-istess, is-safar xejn ma bidlek, anzi ġabek aħjar mill-li kont. Ir-raħal biħġaru jfaħrek li inti bqajt l-istess. Kulħadd tal-istess fema fuqek, isek għaddejt minn maltempata, bla ma ħassejt xejn. Katarina, il-maltempati qegħdin hemm biex wara jġibu l-bnazzi magħhom. Imma il-bnazzi ma jiġix jekk aħna ma nkunux qawwijin biżżejjed tal-maltemp. Il-weġġat huma weġġat. U il-weġġat qegħdin hemm biex joħroġ xi ħaġa tajba minnhom. Mhumiex qegħdin hemm biex joġbu lilna. Ekku. Imintix taħseb, Don Grejbel. Li se jerġgħu jiltaqgħu. Mu diġà ltaqgħu darb'oħra. Iltaqgħu u se jerġgħu jiltaqgħu għax huwa missier it-tifel. Imma mhux żewġa. Katarina, kif jista' jkolli bħala missier ma jħoss ir-rabta li għandu ma jibnu? Dik ir-rabta hija akbar minna u tatinna n-natura. Ma tlabnilx aħna, imma tatinna min jetta. Hija rabta li sa tibqa' hemm f'kull ċirkostanza. In-natura għandha ir-regoli tagħha fissi u ma tbiddilhomx malajl. Anke jekk aħna inħossu mod ieħor jew naħsbu li skont ir-regoli li nagħmlu aħna, ma dan kollu inti tafu wisq aktar minni. Jien naf aktar minnek, Don Grejbel. Għax dawn huma affarijiet li inti Katarina għaddejt minnhom. Ħwejjeġ tan-natura. Natura ġejja minn Alla. Imbagħad in-natura titlob minna li nifhmuha fid-dawl ta' min għamilha. Titfixkilx għal xejn Katarina, titfixkilx anke fil-maltemp. Inti triq tafa għax imxejt ħafna minna. Ma nixtieqhomx inħabbu, Don Grejbel. Missier Bina mhux żewġa. Diki problema li Sużanna se jkollha issa. Katina ta' problemi x'waħda din. Kull ħolqa ġġib ħol oħra warajha. L-ewwel Sużanna ħarġet ilha. U mbagħad it-tarbija ma daritx aktar. U wara żewġet l-Arturo kellhom tarbija li mietet ma twelid. U wara tlewmu tant illi kellhom jinfirdu. Alla tiegħi kemm fiha ħoloq din il-katina fiha wisq ħoloq wisq. Fija skont kemm twila ħajjitna u l-aħħar ħolqa tkun l-aħħar ħolqa. Imbagħad tibda katina li ma jkollix aktar ħoloq. Jiġifieri jkun spiċċa l-inkwit kollu? Kuntentizza biss. Min jaf kif ikun dan il-post ta' kuntentizza biss? Kif tixtiequ? Kif timmaġinah? Kif nimmaġinah? Jiena nimmaġinah dan il-post mimli fjuri fuqu, kollha b'kuluri differenti. Bweraq ta' kull forma li ma jinxfuqat. U f'dan il-post laqat ma jidlam u lanqas jisbaħ. La ħafna riħ żejjed u lanqas ħafna sħana żejda. Post fejn ikun hemm kulħadd. U qatt ma nixbaw, u qatt ma nixtiequ aktar. Ikun raħal isu ma jonqsu xejn. Fjuri u aktar fjuri. Raħal ta' fjuri u raħal ta' ħbieb. U fil-festa kulħadd ikollu ħodon speċjali f'idejh. Inti jkollok ħodon ronfol u jiena jkolli ħodon ward. U sa verju nimmaġinah li kollu ħodon narċis, għax hu kien iħobbu ħafna n-narċis. U kien jgħid li daka jikber waħdu fl-eliqi Alla jaħfirlu. Sa verju kien raġel talih waħdu. Sanferra kikra kafe oħra lija u sa nagħmel waħda lik. U li Don Grejbel toqgħodx taqla. U tid-darba se jkollok tixroba. Kulħadd kien bil-vapur ma. Jekk kulħadd ikun ġej minn fuq il-baħar, kulħadd bil-vapur irid jiġi? Kulħadd jiġi bil-baħar ma. Iva, kulħadd. Hemm min imur u hemm min jiġi. Il-port dejjem miftuħ. Il-port isellem il min kun ħajtlaq u jagħti merħba il min jasal. Kuljum jitlu l-vapuri ma. Kull jum, Wistin, kull jum. U fix ħin? Kull ħin. Kull meta jaslu n-nies u jkunu jridu jinżlu l-art. U missieri meta se jasal ma? Hemm ħafna nies li għad iridu jaslu, Wistin. Kulħadd irid jistenna wara min imissu. Lek ħafna żmien tgħidli li għandu jasal? Għax ma nistgħux naqbżu lil min ikun qabilna. U min jinżel l-ewwel minn fuq il-vapur it-tfal jew il-kbar? Min taħseb, Wistin? Min ikun jistenna l-aktar naħseb? Hekk taħseb? Melekku.
Allura jien kif wasalt qabel missieri? Ara tux namillek bieċa ħobs għax naħseb issa fija kajt. Fej marret in-nanna għaliex ma ħadditniex magħha? Issa da noħorġok jiena, noħorġok bit-tajra. Tajjeb hekk ejja namillek bieċa ħobs. Raħal mingħajr nuqqasijiet. Fej kollox huwa kalm, mistrieħ, sabiħ u tajjeb. Raħal perfett, mela. Raħal perfett. Bad fuq il-bib kun hemm miktub il-kelma ġenna. Imma dun grejbin, jiena ma nafx naqra. M'għandekx għalfejn tkun taf taqra Mekka Katarina. Ikun hemm miktub ukoll tfal biss. Tfal biss. Kbar le. Il-kbar jitlu biss jekk irnexxilhom isiru tfal. Jekk ma sserux bħat tfal iż-żar, aw ġew ma titlux. Tiftakru dan il-kliem? Niftakru ngħid. Mela l-ġenna ir-raħal perfett fejn ikun hemm tfal biss. U dawk it-tfal huma aħna u niesna. Il-ħbib tal-bieraħ, tal-lum u tada. Raba u ħbib. Sewwa qed nifhem dun grejbin. Edha tifhem sewwa Katarina. Mhux hekk naħsbu aħna. Nkella nkunu ġimgħa boloħ, ibda minni. Nistennew. Iva, dejjem nistennew għax dejjem konfinti. Maħniex nistennew għal xejn. Bqajt l-istess inti dun grejbil ma mdilx. Ir-raħal kollu nduna tal inti bqajt l-istess. Imma dan il-klim diġà għattulek u ma rridx noħodlok rasek diskors li nkun diġà għattulek. Imma kif nista' ma ngħidlekx? X'kont qed tgħid? L-Istifnu mhux żewġa. Imma missier xorta waħda. X'iżjed? X'isjed? Ma nafx x'isjed? Jiena lek ġejt għandek dun grejbil. Inti x'taħseb? Xjott, x'naħseb jien u x'jaħseb kulħadd, min weġġa biss jista' jgħid x'jaħseb. It-batija hija biss ta' min iġarraba. U l-ferħ ukoll biex nkunu għedna kollox. Il-ferħ jinqas ta' min jifraħ biss. Inti hu minnek, inti kuntenta. U Westin kuntent ukoll għaliex sab lill-ommu. Imma għandu jett Westin ikun jaf minnu missieru. Illum, issa illi qiegħed jitfarfar. Jaqbellu illi jkun jaf. Iweġġa jekk ikun jaf. U Stifnu jkun kuntent jekk jingħaqad ma' Sużanna ma' ibnu, imma dan imur kontra l-liġi. Katarina, kulħadd xi darba oħra jkollu bżonn ta' kidba biex jisostni l-verità tiegħu. Bħal bastun li ma jbiddel xejn, imma li bis-saħħa tiegħu iżomna ma naqgħux. Notru nistgħu, imma ma naqgħux. Mhix kidba ħażin, imma kidba l-bżonn li tista' tkun il-virtu li ssalva sitwazzjoni sħiħa biex ma jkunx hemm aktar il-qerda li tista' tkun ġabet għall-verità tagħna stess. Il-verità dun grejbil. Il-verità tista' ġib il-qerda? Fid-dinja tagħna, f'idejn il-bnedmin, kollox jista' jwassal għall-isbal. Idejna mhux dejjem jaġnuh tajjeb it-tafal. Il-verità hija importanti, imma l-imħabba hija neċessarja. Il-verità mingħajr l-imħabba tista' twassal għall-gwerra. U l-imħabba weħeda hija diġà xi ħaġa tajba. Weħeda tista' tkun bela, imma ibela li aktarx ma tistax tagħmel ħsara. Is-silenzju għalhekk huwa ħaġa li tajn il-verità u l-imħabba biex ma jiġġildux aktar u biex ma jġibux il-qerda sħiħa. Din il-ħaġa qegħdin aħu biex niddubbaw, nistennew. Imma maħniex nistennew għal xejn. Xi tgħid int, Katarina? Ma temnux dan ngħid. Inti rabbejt tifla ta' karattru kbir, inti għamilt xi ħaġa kbira. Jien dun grejbil. Inti jom Sużanna, inti ħatħsib kabbar fjura sabiħa. Bin-nida nieżla dejjem fuqha. Intrabbejt lil Sużanna. Fjura f'qasrija li għamilta inti stess. Intrabbejta. U żewġek ukoll għax ngħiduha bil-mod tiegħu saqqa wkoll lil dik il-fjura. U l-fjurija sabiħa mhux għax hija vera, ma għaliex fiha l-imħabba. Għajli Katarina, x'tażel int? Il-verità jew l-imħabba? Kieku jiena nażel l-imħabba. Għatli li għandek għax temmen li Stefnu u Sużanna se jerġgħu jiltaqgħu. Ma nistgħux ngħidu li Stefnu għadu l-istess li kien il-biera. Kiber u għaraf li żmien ibiddilna.
Ekku, iż-żmien jagħmilna u xejn ma jsir minn iż-żmien. Bħal frott tas-siġar. Bħal Stefnu wkoll. Irrid jiltaqa' ma' Sużanna biex jara lill-ibnu. Mur Katarina, jiena nħeġġek li titlob ħafna. Tieqaf qatt titlob. Dejjem tlab Dun Grejbil u hekk sa nkompli nagħmel. Benedizzjoni Dun Grejbil. Tkun imberka u l-mulej iżomm idejh fuqna. it-tajra naħduha magħna ma. Fej sejrin, it-tajra ma nistawx naħduha magħna. Mela fejn sejrin, Sużanna? Inta fej sejrin ma. Ejja magħna nanna. In-nanna għandha ħafna x'tagħmel. Imxi morru Wistin. Inġismek. Wistin, dan minnu ma. Jina Stefnu jisimni. Jina nqodu bot ħafna minn hawn. Ġejt hawnhekk biex nara ħabib tiegħi. U dal-waqt se jkolli mmur lura. Imxi nitlu ġewwa Wistin. Mill-bib liħor irdu nidħlu. Nunzja, għal jista' jkun ma rajtux il-Sużanna tiegħi lej dawn in-naħetux. Sużanna, ma nafx taf. Kienet ma t-tifel jaqgħu. Iva ma Wistin. Jekk rajt sew lejn naħa taċ-ċimiterju kienu. Għal bżonnijiet tagħkom, grazzi ħafna. Hawnhekk fejn din ma. Hawnhekk hawn in-nannu Wistin. In-nannu tiegħek. Minnu n-nannu tiegħi ma. Dak li kont insejjaħlu pa, missier. U jien kif qatt ma rajtu? Tibżax, xi darba taraħ. U lill-missieri meta se narah ma. Weġġibni ma meta se narah lill-missieri. Tajjaċ Wistin, hawnhekk post iskiti. Ejja ngħidu talba. Nanna. Nanna, hemm qiegħed in-nannu. Iva Wistin, qalbi hemm qiegħed in-nannu. Taħt dawk il-ġebliet? Iva taħt dawk il-ġebliet. U xi darba intu kollha tiltaqa' miegħu ta'. Hekk qatt lil mama imma meta? Xi darba Wistin, xi darba ħanini. Imma żomm dejjem f'moħħok li n-nannu lilek kien iħobbok ħafna. Imma jiena qatt ma rajtu. Imma xorta jħobbok. Insellimlek, Sinjura Katarina. Wistin, kun dejjem tifel bravu.
xi darba nintaw. Nixtieqlek Kulena. X'qallek, Susanna? Imxi mur lej id-darma. Imxi wusti. Ġibla Batist. Ixrob miegħi Batist. Għadu l-ħin għalija, Stefano. Ixrob miegħi Batist. Din qas ħaġa li nista' nitolbok. Jekk jogħġbok. Jekk taħseb li nista' nkun ta' ġid. Evviva. Evviva. Raqat? Raqat. M'intix sa tgħidli x'qallek? Ferraħ ħafna ma. Huwa kuntent li ltqajna tlieta li aħna, koll flimkien. Ma Stefano madux tifel tal-kampanja kif konna aħna, kif sirt nafu jien meta konna fil-wied. Issa ħajtu saret tiddependi mill-baħar. Sar bniedem tal-baħar. U mun flok li liqitana issa sar jaf il-port. Dak kollox ma. Raġel tal-baħar? Il-baħar ma nafuħx aħna binti. Aħna nista l-art tal-ħamrija. L-ilma tagħna jinżel mis-sema meta jinfetħu l-bibinten fuq u jinżel sal-qiegħ. L-ilma huma jgħidulu baħar u aħna ngħidulu xita. Fimtni? Memx art mingħajr baħar u memx baħar mingħajr art. Issetlek l-istorja. Issa daqshekk. Li Dungrejber semmiħ. Ivax qallek fuqu? Tkellmu ma. U Stefano fehem is-sitwazzjoni. Tkellmu mhux darba jew tnejn u tkellmu fit-tul. Ma kontx nobsor li se tkun daqshekk sempliċi. Sempliċi, x'jiġifieri sempliċi? Sempliċi ma. Sempliċi. Stefano fehem illum li jien mara miżewġa. U jien fejn jien minħabba dak li ġara. U x'inhu fehem li jien għadni miż-żewġa. U Stefano għadu ħieles, kif kien minn dejjem. U ma naħsibx li beħseb u jintrabat hekk malajr. Illum tallem ħafna mill-ħajja. Imma asfur kien u asfur baqa. U hekk naħseb li jrid jeqba'. Ġwien ħajħ ma jistruħux għax għadhom ma jjewx. Imma naf li jħobbni. Iħobbok? Iħobbni ma. U jien nħobbu wkoll. Imma tista' serraħ rasek ma. Inserraħ rasi? It-tnejn kbirna ma. Kbirna ħafna. U kbirna mhux biss fis-sentimenti. U toħx tkellimni tqiel binti. Sempliċi ħafna ma. Ara kif diġà fimtni. Bla ma taf. M'għadniex it-tfal li konna, niġġerru wara l-friefet u nixxabtu mat skuk tas siġar kbar. Dak kollox. U se jaqbad triqtu u jien se nkompli mixja fi triqti. Sempliċi ma. Sempliċi binti jekk kienu hekk, il-ħaġa hija sempliċi. U jekk fimta jien, jifhimha kulħadd. Moħħi ma jżommx wisq. Imma dak li għandi niftakru sewwa. Murara kemm sa jifraħ Dungrejber la jsir jaf. Għall-inqas dak li għadda minnu minħabba fina ma ddeħx għal xejn. Bilkemm irrid nemmen li għadda kollox biċ-ċilġiet. Kuntenta ma? Kuntenta binti, kuntenta. U ngħidilix kuntenta. Xi ħaġa għaddej żgur. Ir-raġel der li ma kienx siktu. Min jaf xi ġralux? U intom tistgħu tgħidu xi ġielu l-bniedem? Isma', aħna lejla ma kienx nitkellmu fuq il-biċċa ta' teatrin, sa nagħmlu. Ejja bil-ħaq, x'se nagħmlu?
U x'intom tidu tajdu? Li tajdu li intom jiena lija kollu sewwa. L-ewwel tidu tiddeċiedu, ekkux se tagħmlu farsa. Jew dram, serju. Esma, aħna dak li għanna nirrextaw, għax ma nannux. Alla għana mawx minnu bħanna. Nannu, ma festa bħal din aħna x'nistgħu nannu. Tajba di, nannu spirtu pronto, hekk, ta' dak il-ħin. Nimxu li xuxin? U intom għax ma tistednux lill-għalnej tar-raħal tisfelu jiġi għanniju. Dak mawx bħalu biex jgħanni għana tal-fatt. Sawa għattajt patis, sawa għattajt darban ftakar. Swan smajtu għanni dik l-għanem ta' żewġ il-tiema. Najdlek il-li tant għanni għatajjeb li qabbiż li tbuħ mal-għajnejja. U xi tajdu li għall-għanja tal-roxa tal-mosta. Mela dik ma tbikkik xewilla. U l-oħra Marja binti s-sajjiet Malta. U daqs kem jaf dak, iġbejba tardum, l-istorja ta' dak ta' Giuseppe mibjuħ minn ħutu u dik ta' Ġuditta li qatet rasolo ferne. U ta' tona bajjata dik il-ġajjat walla sedju l-bin. Ommi tħobb tani l-istorja ta' Ġenoveffa wkoll. Dik sabiħa. Tbikkik. Biex tbikkik. Il-mara tiegħek Peppa, meta tanni dik tal-msejkna pija. Kulħadd jispiċċa jixwatta tbu mill-għajnejh. Isma l-aħwa, mela l-dallanni ħanġibu ħaw biex għoti bikkina, jew. Intom, għajdulu jannilkom xi ħaġa ta' ferħ ukoll. Ta' ferħ u ta' niket. Bħal dik li il-Karkariza jew Emilja u Ricardo. Għamil li pinta. Ġejt fil-ħina ġanna bżonnok. Għanna bżon bar il-menandek ġan. Pariz, x'Pariz? Konna għedin niftehmu ġan, x'festa sa nagħmlu lil Don Grejbin. Festa? X'festi? Issa l-biċċa Isa raqdet. Kun kollu se jitti tagħmlu festa. Maħna mhux hekk konna ftehmna miegħu li nagħmlu festa. Mhux sewwa li nerġgħu lura minn kliemna. Għamlu festa li tidu tagħmlu festa, mela? Issin ngħidilkom, se konna festa oħra dal-waqt. Id-darba f'dal-ħanut sassir. Għalla fatilna? Festa. Fil-ħanut tijaj. Dix festi li qed joħlom bija Ġanni. Asma, jaqaw ftemtu xi ħaġa bejnietkom u ma tajdu l-ħadd biex unbatittu inna sorpriża, Batist. Nassigurakom li jekk sorpriża likom, sorpriża lija wkoll. Għaf dal-ħanut qatt ma saru festi u laqqas qed nistenna li xi darba ssir xi waħda. Mela xrid jgħid biha di Ġanni di tal-festa. U ħalluh jgħid il-Ġanni, ara, imxi ħammorru le, ma x'sar-ħin ħanara. Il-lejl tajjeb Batis. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb. Saħħit. Saħħit. Dan Ġanni wkoll dejjem xi ħaġa ġdida meta jkun hawn. Kontenta, u ngħid li kontenta. X'jonqos? X'jonqos? Arturo. Missier Wisti. Susanna xi tajt? Kieku tkellima inti Don Grejbel. Arturo mhux se jgħid le. Żgur li mhux se jgħid le. Imma jrid ikun ċert. Imma ċert miexiex. Susanna semmieħ lil Arturo. Jista' jkun li semmeħ f'qalba. Qatt ma smajta semmieħ. Meta tela li Missier Wistinu u Arturo għadli li dik hija gidba. Tidher li sa tinkweta ruħek Katarina. Mur sa neħuħseb jien u tinsiex li San Giuseppe. San Giuseppe. Qed jistenna xi ħaġa oħra minn għandi Don Grejbel. Benedizzjoni ta' Grejbel. Tkun imbirka. Rafa fuq il-nannu. Rafa fuq il-nannu? U x'nista' ngħidlek fuq il-nannu Wistin jaħammaru bit-tuttu. Jien ma li xi darba tmissrilek biex tirrakkonta xi ħrafa. Isa ma, immaġin li qed tirrakkonta xi ħrafa lili meta kont żgħira hawnhekk fl-istess dar u jiena bil-qiegħda nisimgħek b'attenzjoni kbira. Isa ma hija, ħaddem daqsxejn moħħok. Fuq il-nannu. Kollox sew fuq il-nannu. Mela darba
Ismara, tista' tkompli hekk. Mela darba kien hemm xwejjaħ. U dan ix-xwejjaħ. Isa kompli ma. U dan ix-xwejjaħ. Kien jgħix qalb ir-raba nanna. Bravo, Wistin. Kien jgħix qalb ir-raba u kellu żiemel sabiħ. Bħal dan? Kien daqsxejn ikbar minn dak, Wistin. U żiemel darba qallu. Mela żiemel li jitkellem. Żmien twil ilu ħafna iż-żwiemel kienu jitkellmu, Wistin. Ew tinsiex, din ir-rafa seħħet ħafna u ħafna snin ilu fil-bidunet, meta l-affarijiet kienu differenti kompletament minn tal-lum. L-asafar kienu jgħixu f'qiegħ il-baħar u l-ħut kien itir. U n-nies kienu dejjem joħolmu, ma jaħsbu xejn, dejjem joħolmu, jimmaġinaw. Lanqas kienu jorqdu biex ikunu jistgħu joħolmu. Kif jista' jkun nanna? Dak iż-żmien iva, ma kienx jaqbadhom nas. Qegħdin titqowwija. Kien żmien sabiħ ħafna kollox kien isir billu wieħed kien joħlom. Ngħidu aħna dan ix-xwejjaħ darba ħolom. Illi żimel tiegħu rid jieħdu x'imkien il-bot ħafna. U dan ir-raġel li żiemel qallu il-lejla norqdu kmieni għax għada rridu nbakkru. Irridu mmorru il-bot ħafna minn hawn. Mama, ħudni ntajjar it-tajra. Mela ma tridx tkompli tismaħ ħrafa. Imma meta nkunu se norqdu, imxi ma. Kif beħsibek tkompli ilu ħrafa ma? Nittama li tispiċċa kulħadd jitbissem, mhux ta' li tixtieq inti. Ejja ma! Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt fil-lili sbieħ l-univers insewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija ma lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni niġġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-dnejja u jien ma nifinix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejl il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħek u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih ħajjat sakemm smajt leħni Ara Sużanna, hawnhekk għandek ir-rajb bil-ħaruf f'idejh. Għandek ix-xabbatur, hawnhekk hawn il-baqra, il-ħmara, l-bambin fil-maxtura, l-Madonna, San Giuseppe. Kollox hawn missierek kien joxa jarmaħ il-presepju u żiemel qallu issa ja sidi nurik id-dinja u tara kemm kbira d-dinja. Kemm kbira d-dinja nanna? U ħafna ħafna u differenti mir-raħal u fija ħafna nies. San jieħu billi nkompli nżommi bes. Qed inħoss li qed naħli żmien li għandu qudiemi f'idejja. Għaliex għandi nibqa' nistaqsi fuq il-verità meta kull marrit, kull meta tinfittex hija il-kuntentizza. Sewa qiegħed tgħid il-verità u l-kuntentizza. Imma flimkien. Imma mbagħad li ma hija laqgħa. U minn dan kollu għadmet li xejn. Kien għadu mhux il-waqt.
Ma konċ naf meta għandi nitkellem u meta għandi niskut. li kantari, solatlek biex tweġibni. Għala għajnek, Susanna. Għalfejn? Inti għala għajnek. Għalaqtom. Iftaħom issa. Xieċmil tamrew ħama. Iva, tik biqeda.